Il-budget allokat għal din is-sena favur films u produzzjonijiet minn artisti lokali żdied minn €2 miljun għal €2.6 miljun permezz tal-iskema nazzjonali msejħa Screen Support Scheme. Tali investiment akbar seħwar li kien hemm iżjed konkurrenza f'dan ir-rigward. Fis-sieħa ta' April li għadda kien tħabbar li 36 film u produzzjonijiet lokali kienu se jgawdu minn għajnuna diretta tal-Gvern ta' ftit inqas minn €2 miljun. Minkejja dan, l-4 war nofsinhar, il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici ħabbar li kien hemm 22 proġett ieħor minn kreattivi lokali fil-qasam tal-films u l-produzzjonijiet awdjoviżivi li kwalifikaw b'suċċess taħt l-istess skema u nataw għajnuna addizzjonali ta' €860,000. Bekk, l-investiment sħiħ maqsum f'diversi friaj issa tela b'aktar minn €9 miljun ieħor, somma bla preċedent kif enfasizza l-Ministru Bonnici. 3 mill-aħħar proġetti li ddaħlu fl-iskema sta kienu wkoll ikkwalifikaw għal parti mill-fondi 4 xhur ilu. Bonnici stqar li d-deċiżjoni wara żieda fl-investimenti fid-direzzjoni tajba u mibnija fuq il-fatt li tant kien hemm ħafna talent u proġetti sbieħ li kienet tkun ħasra li ma jikkwalifikawx ukoll. Il-films li jsiru mill-Maltin jimxi ukoll il-qoddim. Fl-aħħar snin rajna suċċess kbir fejn jidħol l-attrazzjoni ta' Malta ta' films internazzjonali, però pari passu magħha rridu wkoll naraw illi nkomplu mmexxu l-qoddim il-qasam tal-films lokali. Iċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Dr. Luke Dalli żied li kull min ħaqqu għandu jingħata l-fiduċja fit-talent tiegħu, anke b'ċans li jimraħ barra minn xtutna. Tant nemmnu f'dan it-talent li fil-bidu ta' din is-sena tajna madwar 1.8 million għajnuna lil daw il-produtturi sabiex ituna l-produzzjonijiet tagħhom, forsi dawk il-produzzjonijiet ukoll inwassluhom il-barra minn xtutna, imma rajna wkoll li kien hemm oħrajn li għaddew minn dan l-iskrutinju tal-evalwazzjoni imma ma kienx hemm biżżejjed fondi. Alla flimkien mal-Ministru mal-Ministeru tal-Finanzi tajna wkoll tajna fondi addizzjonali ta' illum 860,000 oħra sabiex dawk li għaddew mill-iskrutinju jingħataw il-fondi wkoll u jtuna l-produzzjonijiet tagħhom ukoll. L-applikazzjonijiet għall-iskema li jmiss ukoll jistgħu jiddaħħlu sa 18 ta' Novembru li ġej għal dawk il-proġetti lokali li waslu fil-fażi tal-promozzjoni internazzjonali. Hekk kif se jiġu investiti mal-€100,000 oħra. Aktar tarif jinstab fuq is-sit artscouncilmalta.gov.mt.